F'konferenza tal-aħbarijiet wara lill-Gvern u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ħabbru miżuri biex tkompli tiġi mrażna l-imxija, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ma qal imkien li jaqbel mal-miżuri mħabbra. Minn flok komplej għamel kummenti politiċi dwar l-imxija f'pajjiżna u wassal sentiment li l-varjant Ingliż tal-COVID-19 li laqat lill-Ewropa kollha huwa tort tal-Gvern. Bernard Grech għamel dawn il-kummenti anke jekk is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci saħqet li ż-żieda fl-infezzjonijiet ġejjin mill-varjant Ingliż bħal ma qed jiġri f'pajjiżi Ewropej oħra. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien mistoqsi fuq min qed jagħtih il-pariri mediċi iżda ħarab milli wieġeb u minn flok reġa' semma l-kumitat li għandu tal-Partit Nazzjonalista għall-COVID-19. Il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa qal il-Gvern qed iberbaq il-flus wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li n-negozji mill-quta mill-miżuri l-ġodda se jieħdu wkoll il-COVID weight supplement b'mod sħiħ. U dan wara li berbaq miljuni ta' euro fi flus il-poplu. Bernard Grech indirizza konferenza tal-aħbarijiet ftit minuti wara li tħabbru miżuri immirat li jonqsu l-infezzjonijiet fost oħrajn. Bernard Grech infexxi attakka lill-Gvern anke jekk sa ftit minuti wara li l-Gvern u l-Awtoritajiet tas-Saħħa ħabbru l-miżuri, imsieħba soċjali bħal l-Unjon tal-Allema u l-Kamra tal-Kummerċ laqgħu l-miżuri l-ġodda u talbu biex kulħadd jingħaqad ħalli nelbu l-isfidi tal-pandemija.